Il-Prim Ministru Robert Abela ċaħat bl-aktar mod assolutu kategoriku dak li ġie rapportat dwar allegati irregolaritajiet fiħdan l-Aġenzija l-Infurzar Lokali il-Leża. Fil-fatt fl-istqarrija tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru Dr. Abela ċaħat li kien konxju ta' dawn l-allegati irregolaritajiet u li m'għamel xejn biex iwaqqafhom. B'reazzjoni għall-akkużi mill-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ġie spjegat li dinja gidba u dikjerazzjoni falsa mill-aktar faħxija li saret minn min irressa rikors promutur u abbuż sfaċċat ta' salvagwardji li jagħti dokument ġudizzjarju. Il-Prim Ministru għamilha ċara li huwa kodard u beżżieħ minn irressa atti ġudizzjarji malizzjużi dwar allegazzjonijiet folot bl-iskop uniku li xitajn forsi jeħel u jinqeda bis-segretezza ta' inkjesta biex dak li jkun ma jkollux l-opportunità li ribatti pubblikament. L-istqarrija tal-Gvern komplet tinota kif il-Prim Ministru huwa assoċjat ma' riformi kbar li seħħew fil-qasam tal-governanza tajba u t-tisħiħ tal-istituzzjonijiet biex ikollhom aktar saħħa li jevitaw u jaġixxu kontra min iwettaq xi irregolaritajiet. Al kuntrarju min ressa ir-rikors jibqa' assoċjat ma' episodji li fuqhom tkellem b'mod jibes u li m'għandhom xejn mill-governanza it-tajba. F'dikjarazzjoni fuq Facebook il-Ministru responsabbli mill-Leża Byron Camilleri kiteb kif l-attakk ikkoordinat u disprat fil-konfront tiegħu kompla b'allegazzjonijiet bla bażi u infondati biex iħammġuh u jattakkaw l-integrità tiegħu. Żied jgħid kif min jafu jaf kif dejjem mexa u qed iħares il-qudiem biex l-allegazzjonijiet ikunu mistarġa. Sa dan it-tant il-Leża nnifisha reaġixxiet għal dawn l-allegazzjonijiet fejn il-kap eżekuttiv tagħha Svetlik Flores ċaħad kategorikament l-allegazzjonijiet li deru fil-medja. Dwar it-trasferiment ta' punti penali effettivi ta' xufiera, l-Aġenzija spjegat kif wara li jsiru numru ta' kontrolli tipproċessa kull talba mhux biss dawk marbutin ma' vetturi tal-kiri. Li ma' trasferiment dwaru tiġi firmata dikjerazzjoni minn sit il-vettura u x-xufier konċernat li tkun ipprovduta lill-Aġenzija jew b'mod fiżiku jew permezz ta' sistema online. Fejn ikun hemm suspett ta' kwalunkwe abbuż minn min jagħmel id-dokument jintalab isir rapport lill-Pulizija biex tittieħed azzjoni skont il-liġi. L-Aġenzija sostniet li l-ebda riforma ta' abbuż jew azzjonijiet li jxekklu l-integrità tagħha ma jiġu tollerati. Tant li fl-aħħar snin investiet u ħadet diversi azzjonijiet fosthom dawk legali illi inkludu mandati ta' sekwestru kontra diversi persuni u kumpaniji biex tiġbor ħlasijiet dovuti kif ukoll issospendiet il-faċilità ta' kuntratti ta' pagamenti lil persuni u kumpaniji li operaw fil-qasam tal-vetturi tal-kiri biex tassigura li l-pagamenti jkunu immedjati. Il-Leża ċarat ukoll li l-ħlas ta' kwalunkwe kontravenzjoni tibqa' fir-responsabilità assoluta ta' sit il-vettura u f'każ li l-ħlas ma jsirx, il-liċenzja taċ-ċirkolazzjoni tal-vettura ma tiġix imġedda minn Transport Malta. L-Aġenzija temmet tgħid li lesta tikkollabora bisħieħ fi kwalunkwe investigazzjoni.